Il-manifest tal-Partit Nazzjonalista jagħtik l-impressjoni li ħajati kollox lil kulħadd iżda mbagħad induna li l-biċċa kbira minnu huwa bit-terms and conditions. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta wara nofsinhar. Fil-fatt intqal kif madwar waħda minn kull 15-il proposta biex jitgawdew irid ikun hemm konformità mal-kriterji ESG. Hawn il-kandidata Laburista Rebecca Buttigieg tenniet li l-Partit Laburista huwa favur li n-negozji jersqu qrib kriterji ESG, tant li diġà tnedew skemi favur dan fosthom energy audits lil kumpaniji mikro u żgħar. Madankollu sostniet li hawn toħroġ id-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista hekk kif Gvern Laburista ġdid huwa gvern tal-inċentiv u mhux tal-kastik. Għaliex aħna mhux il-gvern tal-kastik, aħna l-gvern tal-inċentiv. U qabel l-2013 konna drajnihom l-iskemi tal-gvern għan-negozji. Skemi li judru sbieħ ħafna fuq il-karta, imma li meta tidħol fihom tinduna li ma jibillekx taqblika għalihom għaliex tiġik it-salsa ola mill-ħuta. Aħna ma rridux li nżidu l-piżijiet fuq in-negozji fi żmien ta' rkupru wara pandemija. Aħna rridu nġibu lil kulħadd back to business. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli, Miriam Dalli, sostniet li l-qalba n-negozji f'pajjiżna lejn il-kriterji ESG tkun waħda gradwali. Dr. Dalli tennet ukoll li skont dak li jgħid il-Partit Nazzjonalista, il-kumpaniji se jaffaċċjaw piżijiet finanzjarji kbar sabiex jilħqu dawn il-kriterji. Dan fil-waqt li jekk ma jaħdmux lejn ċertifikazzjoni ESG, il-kompetizzjoni tibbenefika mill-proposta tal-Partit Nazzjonalista. Konxu għal dan l-iżbal tiegħu, Dr. Miriam Dalli rimarkat ukoll kif Bernard Grech ħareġ b'gidba dwar il-COVID weight supplement. Intant rimarkat iktar ħidma tal-Partit Laburista lejn settur aktar sostenibbli fosthom f'dak li għandu x'jaqsam it-trasport. Mill-leġislatura li jmiss ser nkunu qegħdin indaħlu pjanċi ġodda biex jintarfu l-vetturi elettriċi u nintroduċu benefiċċji ġodda bħal aċċess għal ċertu żoni, parkeġġi riservati u l-użu ta' bus lanes għal dawn il-vetturi. Imbagħad għal kumpaniji privati li se jkunu qegħdin jaqilbu l-flotta tagħhom għal flotta elettrika ser nagħtu inċentivi attraenti oħra. Fil-manifest fil-fatt qegħdin nikkommettu li dawk il-kumpaniji kollha li jagħmlu dan ser jibbenefikaw minn tax credit li laħaq 50% tal-ammont li jkunu nefqu sa massimu ta' 50,000 euro. Intant f'istqarrija separata l-Partit Laburista temm jgħid li l-uniku ħaġa konsistenti fil-verżjonijiet differenti tal-manifest elettorali li ħareġ bihom il-Partit Nazzjonalista huma t-termini u l-kundizzjonijiet.